Kull ewda għandha d-duħħan tagħha. Pinu ġie lura mill-iskola ferħan se jtir għaliex l-allima kienet tagħthom proġett li jibnu mudell ta' presepju għalkemm il-miliet kien għadda u mar. Huwa qatt jgħid lill-mama kif l-allima qaltilhom li kien hemm kompetizzjoni tal-iskejjel għall-isbaħ presepju. Fuq il-mudell li jintgħażel kienu se jibnu wieħed ikbar sabiex jitpoġġa fil-pjazza tal-Belt fil-miliet li ġej. Bħala skola hija ħeġġet lill-istudenti sabiex flimkien ma' xi adulti fid-dar tagħhom jibnu presepju u jġibuh magħhom fil-klassi. Min hemm wara l-presepji kollha jkunu ġġudikati, jintgħażel dak il-presepju li kien se jirrappreżenta l-iskola tagħhom. Il-mama qalet lil Pinu li l-papà żgur li seta' jgħinu jagħmel dan għaliex kien jaf jagħmel l-affarijiet tal-crafts. Hi ma tantx kienet tinqala u qaltlu li kull ewda għandha d-duħħan tagħha. Ma laħaqx wasal lura d-dar li Pinu ma qalx b'kollox lil missieru li b'daħka fuq fommu aċċetta li jgħinu għalkemm kien jaf li kellu ħafna x'jagħmel. Ftit jiem wara, Pinu mar mal-papa tiegħu ġewwa r-razzett tagħhom u wara li lestew ix-xogħol li kellhom imħejji fir-razzett, marru fil-maħżen il-kbir sabiex jibnu l-mudell tal-presepju li qaltilhom l-allima. Il-papà qal lil Pinu li l-ewwel ħaġa kienet li jiddiżinjaw fuq karta kif kellu jidher il-presepju tagħhom. Il-papà qabad lapes u beda jpinġi dak li beda jgħidlu Pinu. Malli lesta d-disin, induna li dik l-istampa kienet tixbaħ ħafna lir-razzett tagħhom. Kemm daħku flimkien hekk kif ħarġu l-barra bl-istampa f'idejhom iħarsu lejn ir-razzett. Kien hemm xebħ kbir. Bla maħlew aktar ħin, Pinu u l-papà qabdu jarmaw il-presepju. Ġabu dak kollu li kien hemm bżonn, gazzetti użati, ftit skuk, daqsxejn tiben, kollha bajda u anki żeba sabiex wara jkunu jistgħu jisbaw il-presepju. Bdew jaħdmu fuq il-presepju, Pinu jimxi mal-istruzzjonijiet li beda jagħtih il-papà. Kien jidher li kien jaf x'qed jagħmel, huma u jaħdmu il-papà qal lil Pinu li meta kien iżgħar kien jagħmel il-mudelli tal-presepji u l-pasturi ma tad-dottrina u kien għalhekk li tgħallem ħafna. Kemm feraħ Pinu hekk kif ra il-presepju lest, vera kien ġie sabiħ u feraħ ħafna aktar hekk kif il-presepju tiegħu intgħażel bħala l-isbaħ presepju li kellu jirrappreżenta l-iskola. Ir-riżultati ħarġu u l-presepju ta' Pinu ġie klassifikat fit-tielet post minn fost l-iskejjel kollha. L-iskola tiegħu tajtx kemm iċċelebraw u faħru lil Pinu filwaqt li weduh li dak il-mudell kienu se jużawh fl-iskola fil-miliet li ġej. Pinu daħħala f'rasu li jagħmel presepju ikbar u isbaħ għaliex induna bl-affarijiet li seta' jirranġa. Kif qaltlu l-mamà li kull ewda għandha id-duħħan tagħha. Tifsira. Kull wieħed u kull waħda minna għandu d-difetti tiegħu. Għalhekk, wieħed m'għandux imaqdar id-difetti ta' ħaddieħor, iżda għandu jħares lejn id-difetti tiegħu sabiex b'xi mod ikun jista' jirranġhom.